Fil-gżira ta' tliet għoljiet il-Prim Ministru tkellem ukoll kif Għawdex huwa priorità daqs Malta. Aħna għalina Għawdex u Malta huma tal-istess livell, għandhom dritt tal-istess servizz, għandhom dritt tal-istess kwalità. Dr. Muscat semma kif mill-2013 l-hawn Għawdex ra żieda ta' 3300 impjieg li fissira bħala xi ħaġa storika għal Għawdex. It-tkabbir ekonomiku f'Għawdex ara kemm niftaħru kemm pajjiżna sejjer tajjeb fl-ekonomija, kemm li jista' biżna s-6% kważi b'mod permanenti. Meta ngħidu dan kollu, hemm storja isbaħ. Għaliex b'saħħtu kemm hu b'saħħtu. It-tkabbir ekonomiku f'Malta, it-tkabbir ekonomiku f'Għawdex għall-ewwel darba fl-istorja huwa aktar b'saħħtu mit-tkabbir ekonomiku f'Malta. Fuq il-viżjoni l-Gvern għandu għall-investiment u l-ħolqien tax-xogħol f'Għawdex, il-Prim Ministru ta' sinjal ċar tal-importanza ta' Għawdex bħala post li jkompli jattira l-investiment. Il-ħolqien tax-xogħol f'Għawdex għalina huwa priorità, daqskemm huwa priorità l-ħolqien tax-xogħol f'kwalunkwe parti oħra tal-pajjiż. Dwar il-weda ewlenija tal-Gvern li jirranġa t-toroq kollha ta' Malta fuq medda ta' 7 snin, Dr. Joseph Muscat qal li Għawdex ukoll huwa parti minn din il-weda u l-investiment fit-toroq tagħna. Qal li t-toroq tagħna ma jistgħux jistennew proġetti oħrajn li hemm ħsieb qawwi fuqhom dwar trasport tal-massa fosthom bil-metro fuq jew taħt l-art. Il-Prim Ministru reġa' appella biex bħala moviment naħdmu għall-elezzjonijiet li ġejjin qudiemna u partikolarment semma kif hemm persuni b'diżabilità li se joħorġu bħala kandidati fl-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali. Mingħajr ma rid jistereopetizza lil dawn il-persuni, il-Prim Ministru għala messaġġ interessanti. Jisna qegħdin ngħidu isma' dawn għax persuni b'diżabilità meta fil-fatt id-diżabilità tagħhom hija mhux sekondarja, irrelevanti f'dan kollu, qed jikkontestaw u qed jitolbu l-vot mhux għax huma persuni b'diżabilità, imma għax huma persuni li jistgħu jikkontribwixxu għal-lokalitajiet tagħhom. U skantajt u ma skantajtx bit-tweġiba, tweġiba li ngħatajt kienet le. Tkellmu dwarna bħala persuni b'diżabilità għax hemm bżonn illi nuru lilna nfusna li aħna qegħdin u deħlin fil-ħajja pubblika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.